Today I'm early. Hello. Hello. You know what? What? Oh dear, I'm so happy today. Għaliex, għax ġejt kmini? Apparently, I'm early. Mm-hmm. Imma, you know what? What? My mother, what she did? X'għamlet? She kidbitni. Oh, biex she kidbitni. What? Jew kidbitni. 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 But she did kidbitni. Mhux i kidbitni. No, she, my mother. Naf, imma i, najdu i kidbitni. Biex nieħu sehem fil-Miss TVM2 Beauty Contest. Imma inti dejjem xi waħda ġdida. Hija għaliex li ma tarranix nirbaħa Queen of TVM2. Ġajet narani. Larry! Kif inkoħ bibtijaj? Jien diġabdejt. Nisbuħ, sakemmu, għat nistennikom. Il-ħaz bdejt ċaħġa, għax minħabba li għanna f-titħina unnek. Mux dajem il-ħaq kollox. Imma, ma jimportax, ta? Għax millum uddim li ma l-ħaqx. Nkun nistawrikolkom fil-program ta' wara. Iġifiri todux, stinkwetaw. Stennaw nara, ta? Dubbin għabdek miħ! U ma tistħalli li kwit, bet iż-żarżar ma widna hija, ma somma. Mela, illum se naraw kif namlu presepju, żgħir minn affarijiet illi jista' jkun li forsi ma jkunx bżonnhom jew Jinnaf, forse nkunu għanarmuwom, per eżempju, għawlek għara, sil-bicċanjama, illi kelli fil-garax tijaj, tifmu? Issa, għawlek! Għandi uffina żgħira, illi x'aktarx kienet tal-ħobs, illi kienet tuża Doris. Sajtilha dil-parti għawlek, tajjeb. Tajtila dil-parti għonek u għaxħalta mal-injama. U Doris għadit samelli xifjuri bil-granotel. Għara kem ġoż biex. Issa, irrit il-pasturi biex nemliħ u bħala pasturi sernuża il-labar tal-inxir illi konna għadimna xaħġa bihom tiftakru għom dawn. Fil-fat diġa bdejt ta' nisbuħ xaħġa minna maraw. Umba ta' wisfe, poġġejt il-għan bottuna. Taraw, issa, għawnek kand il-Madonna, il-San Giuseppe, għawn il-bambin l-estrukol, fejn għawnek użajt anka il-labor tal-inxir tradizjonali għaw, mill-oħrajn. Taraw, il-bambin kerfistu, ġo bicċatixju, għamiltan għal-kolla biex tibbis. Għattaraw, issa, kol man tkom bżon tajdu li xaħat kbir. Jaqtalkom, bicċa mill-labra biex ikonna wahda żgħira. Ħarab. Taradu ħajja. Ikonna wahda kbira u wieħed żgħira. Minn daw ħanamlu l-anġri issa. Mela, diġa ġbaħtulhom il-parti ta' fuq kulur il-laħam. Issa jmess, ħanisbaw ħabbiat, mbagħad norikom kif naqtaw il-ġwiena, tajjeb. Kemm baqali? One minute nħanisbuħ trakk tal-linja, mhux anġlu. Araw ħa, tadaw, hawnhekk qed nuża, naqra żeba akrilika, acrylic paint, sewwa. Issa, kje tkunu tada s-staqsa xaħġa, il-bowli, tinkwetawx, fil-stesqinti tal-mut iktbu. Il-bowli fuq il-rokna sal-krafts, manna n-nasuru, 379, triq l-imdina, mi, għaxkniġa, n-sejwa mdawġen. Kem? Orrejt, sur direttu, 379, l-imdina ormi għatt. X,
xaffar jeddaw. Għaxida kon s-semmi l-wet. Ma l-wet pandu xaqsa maħsab. Mela, emmuħet l-est. Essen izbaw liħor. Wajn dabat li. Sol direttur. Arrajt, arrajt. Mela, ħammu r-ruħ dej piksisu. Għalli nisimaw l-istoria tal-lu. Għombat fl-axħar. Nurikom kif namlu l-ġwiena. Sajjib, imma sissa. Zbajni għamana. Angelo Zajr u Angelo Kbir. Għalli dawn un-baħt. Namlu għamaw fi xifra dawe, kara. Kara, jemiġu ħalwin. Isma, illum taf xismu l-ktib? Xandru ix-xarabank. Issa għieta. Mela. Borġu. Xandru nafu. Tafu l-Xandru? Mux jittifel ta' Peppi ta' ċarabank. U kol, ekk jismu dak, Xandru. Kombinazzjoni. Kombinazzjoni. U ekk jismu l-ktib tagħna. Xandru ċarabank. Għax din hija storja fuq il-karozzi. Right. Bonġu Xandru. Xi tleq dal-għodu? Għal dwardu il-karozza. Sejjera x-xogħol. Wieġbu Xandru. Xandru wassal l-itfal l-iskola, Ġino, il-mutur, sellimlu vrum, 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 vrum. Fit-triqtu, iltaqa ma' Sara, il-karozza tal-linja il-ħamra. Kien hemm ħafna nies jistennewha biex jirbu lil Sara. X'inti għall-qalbek? Għallu Bertu l-van. Qed inwassal it-turisti sal-belt. U jiġbu Xandru ix-xarabank. Għaliex waqaft? Staqsa Reno il-helikopter. Id-dawl ta' traffiku ħomor u jiġbu Xandru. Dak sinjal biex nieqfu. Mela! Ma tistax, inkella, tista tweġġa' xi ħadd. Eżatt, importanti li jsegwu l-kuluri għax kieku diżastru jkun hemm. Tużgu! Mhux veru, meta jkun aħmar tittieqaf. Meta jkun isu oranġo jkun ħajaqleb. Tiktgħod attent u tibda taħseb biex tieqaf. Eżatt, bravo, u meta jkun aħdar xi fisser. Tista' tibqgħaddej. Proset. Mirko kien għaddej. Sparat. Bil-karozza? Mela, Mirko kienet karozza. Okej. Bil-mot! Dossu għal-kollu! Issuqx iż-żejjed! Xandru kien joqgħod attent. Kien bil-raqar. Nina, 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 nina. Waslet l-ambulanza. Besi l-ambulanza ridet tgħaddi. Lill-ambulanza dejjem għandna ċedula. Tażgur! Importanti u l-karozzi li jkunu fin-nofs iridu jersqu fil-ġemm. Jiġini nagħmel! Biex tħallija tgħaddi u x'vera. Aha. Xandru waqaf ikellem lil Denis il-karozza tal-pulizija. X'għolna ngħinu lil kull min ikollu bżonn! Qallu Denis. Li kienet karozza tal-pulizija. Ekko. Ma setax jonqos li Xandru jgħaddi minn ħdejn il-baħar. Hemmhekk sellem lil Karl il-vapur. Kemm ġrejt illum? Qal Xandru għalhekk waqaf jimla t-tank. Bil-petrol. U għaddit ġurnata oħra. Issa sar il-ħin biex Xandru imur lura d-dar. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb, Xandru! Kemm rajna karozzillu, mhux veru? Mela! Anki vapur? Anki vapur, għajna. Rajna tal-linja. L-ambulanza. L-ambulanza, karozza tal-pulizija. Tal-pulizija. Rajna lil Mirko li kien għaddej sparat għax kien. Kienet karozza li tiġri. Ix-xarabank. Ix-xarabank. Il-helikopter. Iva, kont insejtu l-helikopter. Mela. Iva, bil-ħa. Il-helikopter staqsa li Xandru. Għalfejn kien wieqaf.
Eżatt, u tiftakar għalfej kien wieqaf? Minħabba it-traffic lights. Eżatt, għax kien fuq l-aħmar, allura ridu nieqaf. Fuq l-aħmar. Rid jieqaf, Xandru. Proset, kemm kienet ħelwa din l-istorja? Żero, ta! Tal-karozzi. U titgħallem, mhux veru wkoll. Tgħallimna tal-karozzi. Wejn il-mutur? Iva bil-ħaq, il-mutur, insejnieh. Insejnieh wkoll. Insomma, wajna ħafna vetturi. Eżatt. Tat-toroq li naraw fit-toroq. Ekku. U tallimna l-iktar ħaġa importanti wkoll li l-ambulanza. Dejjem squla fil-ġemp biex inħalluha tgħaddi għax għandha bżonn li jkollha priorità l-ambulanza. Dejjem tittibha d-dejja. Għax tista' tkun qed issalva ħajja ta' bniedem. Imma ngħidlek li nagħna tgħidlu? Iva bil-ħaq għax kienet il-essenna dak il-prosepju ta'. Naħseb naf x'għed jagħmel imma. X'għed jagħmel? Joqtol id-dubbien. Ġajna wasanna għall-aħħar parti. Qed ħdejk jien ħa nara x'se tagħmel, eh? X'taħseb se ssar? Vera ġej sabiħa ngħidlek ħafna. Issa qed tagħmel l-anġli hu? Issa fa dan l-anġli, eh? Importanti. Ta' żgur mela ġej għandna waħed kważi lest. Imma xorta ġifieri fadal xorta, għax irridu nagħmlu xaru, nagħmlulu forsi r-raġġiera wkoll. Tista' għamiltlu l-ġwiena hu? Għamiltlu l-ġwiena. Importanti x'minajru mhux se jtir inkella. Issa nagħmel il-baby angel imma wkoll ħappoġġu ħawda. Mela, hawnhekk kulmamilt jiena. Fejn hu l-lapis? Awwaraħ. Pinġejt. Twejt karbiċċa karton ċina fitni, għansa ħana ġamelilkom. Ħalli titqalmu. Biċċa karton ċina twejta fitni. Sawa. Sawa. Ek. Ħanna taħt. Zzejiet. Dinara. U pinġejt il-ġwina fuqnaħa wahda. Għax il-ġwina huma simmetriċi. Ġwini kif hemm noħa. Hemm oħra. Mela allura ħanpinġi. Fuqna ħa waħda. Biex meta taqta', jiġu tnejn l-istess. Ħalli meta naqta issa. Kif għandija? Ikolli n-naħal waħda. Sewwa wis. Mela, u nista' naqta. U da se jkun il-ġwienaħ. Tal-anġlu ċkejken. Roset, perfett, ġi. Eżatt, eh? Issa, nagħmlu l-naqra kollha u nwaħluhom fuq in-naħa ta' wara. Tajjeb? U hekk għandna baby. Baby angel. Ixi ħlew. Kem ġi gustos, anġlu kbir u anġlu żgħir. Dejjem tistgħu żżidu xi affarijiet intom. Pereżempju tagħmlu xi raj bin-naġa hawnhekk in-naħa l-oħra. Jista' jagħmlu iktar anġli pereżempju wkoll. Jew hawn dawn tal-betris ikunu jieħdu l-betris qishom tea lights xema żgħar. Eżatt. Importanti li ma mmissux nar. Eżatt. Jew elettriku. Għax nistgħu nqabdu kull mem inkella. Dawn xema tal-batri żgħar tistgħu tixħalu hemmhekk u jkollu effett ħelu. Ħafna. Tifhem? U mbagħad tista' taqbdu biċċa xi karta gold, tagħmlu pereżempju xi raġġiera. Iva, l-anġlux. L-anġli, mela. Tajjeb. Jissaw pereżempju waħlu xi stilel żgħar, pereżempju fuq l-injama. L-istilla nsejt. L-istilla, Iva. L-istilla nsejt. Sejt nagħmilha. Ma lekkattilkom tidu bil-mod il-mod. Mod il-mod, u mhux kollox f'daqqa. Mhux differenza, sara. Kemm ġie ħelu. Ħassu ħażin. Kara, sa tinxef bil-kolla bil-mod. Għax ipes il-kolla naqra. L-ikur da d-dum ma tinxef. Imma tgħidkom idea fuq. Eżatt. Kif isir il-prosepju. Il-ġumaddieħla għanurikom kif itamlu fanal. Għal-prasepju? Fanal kbir? Ja, fanal kbir. Nisamlu għoddim it-tieqa? Il-laħwa, proset. Fejtrit, nisamlu għamluħ fejtrit. Tisamlu fil-kamera ta' kom ukoll. Però għamlu pas-pas. Għallin tal-museu. Għax fiex xogħol. Eja, fiexna għara xogħol. Tajjeb. Interessanti. Mela jina nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla.